kanzunetti sbieħ, jekk tixtiequ kanzunetta partikolari, anki dedika. Alright, dal-waqt is-sekkalet anke nibdew dawk il-programmi sbieħ b'atmosfera tal-miliet, ġifieri għajdunna dik id-dedika partikolari tixtiequ. U Mr. Harding jagħmililkom realtà. U hija mhux xorta ma toħu gost tagħmlu hawnhekk. Allura, hija jgħidulek kanzunetta mhux għamilniha ta' spiss jgħidulek kanzunetta u tagħmilha. Mela, ħanilqgħu magħna lil Ħatħlif John Busuttil, il-Bużu. Alright, tal-aħħar, ibaħħar, iċ-ċirasa fuq il-kejk, ħankompla bis-serjetà. ċirasa seq, bis-serjetà. Bis-serjetà, bis-serjetà. Mela, aħna, jina kien hemm inqalinna ħafna affarijiet dwarek, persuna viċin tiegħek, u aħna t-tim tagħna flimkien ma' Ġożmar daħal id-dar tiegħek u ltqajna mal-Bużina u qaltilna dawn l-affarijiet illi ma kontx naf li inti. Waħdu kien? Naraw. Xina ngħid, Hekk smajt ukoll. Ninsab fil-lokalità tar-Rabat quddiem id-dar ta' John Busuttil il-Bużu. Ħalli naraw x'hemm ġewwa u niltaqgħu mal-mara tiegħu Janice. Jen, grazzi tal-li l-għajtna fid-dar ta'kom, fid-dar tiegħek u fid-dar ta' John. John Busuttil il-Bużu u lilek issa għalawlek il-Bużina. Bużina, iwa. Id-dar ta'kom għandha storja u fil-fatti ħalli naraw id-dar ta'kom u tirrappreżenta ħafna il-karattru anke relazzjoni ta'kom għax din id-dar hija proprju d-dar tal-mama ta' John, li kienet tal-mama ta' John. Mhux kulħadd ikollu l-opportunità illi jiġi jgħix mal-mara tiegħu fid-dar li trabba fiha. Imma id-dar inti ddiżinjajta u lajta ta' taħt fuq, ġifieri li qegħdin naraw kollu idea tiegħek. Totalment, ġifieri kolli norik ritratti ta' kif kienet u kif qed issa totalment differenti. Xogħli qabel kien interior design, allura niftakar meta ġejt naraw mal-ewwel isnipin ġejt xi jrid isir li mħajt irid jaqa' u nbiddel. John qatt ma fehm x'inhu jiġri sal-ġurnata ġifieri kif ra lesta qalli orajt issa qed nifhem dan. Għatlu għalla ħares ma tifhimx issa li lesta, ma insomma. Le, ma biddilna ħafna fiha ġifieri. U l-iktar ħaġa importanti li kienet li konna il-bedroom tagħna bil-walk-in wardrobe u l-ensuite għaw isfel biex aħna ngħixu għaw u t-tfal tiegħi ħallejtilhom fuq għalihom. Inti u John għandkom relazzjoni li hija ovvjament speċjali, però titkellmu open ħafna dwar il-ħajja tagħkom. Kif bdejtu? L-iktar li bdiet meta sirt naf il-John iktar u hekk u dejjem għallina fuq it-television dejjem għadt il-verità u dejjem noħroġ dak li hu. Speċi għalli ħajti qatt ma ħbejt xejn, għalli għax imbagħad jekk tipo jgħiduli fuq it-television jgħidu xi ħaġa u hekk. Iva, mhux hekk għattilkom jien, allura isni mbagħad drajt miegħu li fil-verità jgħid tgħid dejjem il-verità ta' ħajtek u tiftaħ m'hemm xejn ħażin biha b'daqshekk. U insiba xi ħaġa vera sabiħa x'anke il-mod tan-nies imbagħad kif meta jarawna fit-triq u hekk il-mod ta' kif jilqgħu isek ikunu diġà jafuk, isu kulħadd familja waħda. Il-ġurnata tat-tiġ tagħkom, il-libsa tat-tiġ tiegħek kienet partikolari ħafna. Kif ġietek l-idea? Għandha storja naqra mhux ħażin il-libsa. Oriġinarjament ma bdietx kelli l-qalzit il-kulur orange, ma bdietx bil-qalzit kulur orange, kienet se tkun kollha bajda. Jiena kont pregnant u allura għattorejt għatmela ħanħallija kollha bil-qalzit abjad. Sfortunatament 5 ijiem qabel it-tieġ korrejt u l-qalzit kien magħmul bil-band minħabba l-pregnancy zaqqi u hekk. L-designer, il-Melkim niftakar għatlu, Melkim għatlu biddel dak il-qalziet, għatlu marriċ nara, għatlu xinkalla dikinar zgur ħan ikrolla, 5 ijiem qabel, għatlu għamlu orange, għalli xinu għatlu iwa orange, għatlu orange il-kulur favorit ta' John, u għamilt spiċajt bil-qalziet orange. Naf li John għandu OCD fuq id-dar, għandu rutina li jimxi magħha, kif taffettwak lilek?
Għal-bidu kienet diffiċli biex nidrad is-sistema. Qabel ħajti kienet speċi fid-dar dejjem nikkontrolla kollox jiena is-saċ min tindif u hekk isuk dejjem kien kollox fidi. Ma' John totalment differenti. Għandu rutina minn fil-ħoddu sa flaxija ġifieri u ara biss tipprova tbiddillu xi ħaġa. Fil-ħoddu irrid jagħmel il-breakfast, qabel il-breakfast jekk ikun hemm id-dishwasher mimlija xil-ġurnata ta' qabel ovvjament xellnija biex inħasslu. Irrid l-ewwel jiżbarazza d-dishwasher u mbagħad nibdew il-breakfast. Ġieli ngħidlu oħroġ l-affarijiet. Għandna l-affarijiet hemmhekk tipo da. Le, l-ewwel mela joqgħod jiżbarazza kollha. Jitfa' kollox f'postu biex imbagħad xorta joħroġ biex nieħdu l-breakfast. Issa l-ewwel ġurnata sirt noqgħod kwieta u ngħid ħallih jagħmilha bil-mod kif irid hu biex jagħmel id-dishwasher. Fil-fatt tajt qalbi li nipprova nagħmilha jien għax joqgħod xorta warajja. U jgħidli ma dik hekk u dik hekk. Il-friket kollha jħarsu li naħa waħda, il-kuċċarini u hekk kollox irid iħallas pulit, il-platti u hekk. Biex joqgħod warajja. Xorta minflok joqgħod jara l-television ngħidlu mela ħin, għamilhom int. Jiena nagħmel xi ħaġa oħra. Issa ninsabu fil-kamra tas-sodda ta' Janice u tal-Bużu. Bużu poġġejtlek fuq is-sodda. Mal-mara. Għax jgħid ħafna, attent. Mela, ujja, bil-kamera s-edin, ta' tafxi ġifieri inti. Il-kamra tas-sodda ta'kom ovvjament għamilta kif inti fis-solar ta' isfel biex dan is-solar jibqa' tagħkom. Hemm ġowk ukoll li ngħidlu l-ġon, ngħidlu peress li inti qed tikber ukoll, allura nħallilu kollox isfel u ma jkollux taraġ. Ġowk li mhux ma tantx jieħu pjaċir biha, ma insomma. Taf li ngħidlek il-verità ħsibta wkoll jiena. Ħankun onest, ħanajt il-verità. Però hawnhekk għandkom fil-verità kollox għandkom il-walk-in wardrobe, għandkom l-ensuite u organizzat ħafna anki il-mod kif ipoġġi l-affarijiet. Iva, persi John u affissat dana, jiena għandin dejjem nħobbu għad-dar ukoll, però ma' John tallimt iktar li nkun daqsxejn iktar organizzata. Qabel forsi kont għajt ħirġa xogħol u ħanħalli naqrem, ma' John ma tistax. Imma dħalt fis-sistema jien ukoll. Kull ħaġa li għaw ġew għandu x'jaqsam ma' Pariġi, holiday li konna morna u vera I fell in love ma' Pariġi. Tajb li ngħidu li Janice ukoll hija artistika fuq diversi binarji differenti għaliex apparti li inti ddiżinjajt id-dar tagħkom, inti wkoll tpinġi ġifieri ħafna mill-arti li qegħdin taraw f'din id-dar bħalissa huma proprju xogħol ta' Janice. John, taf li d-dar għamilta biħsib wieħed li inti tiġi tgħix fiha, qegħdin ngħixu fiha. Dak ti kollox dejjem wettek, wettaqnieh u wettaqnieh flimkien, nħobbok ħafna tul ħajti kollha. Grazzi hemmhekk il-Janice il-Bużina. Id-dishwasher inneħħija jien, għax ma jneħħija ħadd la jqasbidna. Ħadejjem jiet innaddafa. Imma għaj għandek daw l-affarijiet li samul biex naqbez għalija, kollox eżatt, u tagħmel jibħalek, ma mbagħad hemm limit. Imbagħad li ġieli biex ngħid tara din il-kuċċarina ħija tkun dinnaħa, imbagħad mur fittex dik il-kuċċarina ma ssibix iżjed hija xi nibdel dejjem għall-aħjar imma minn ġurnata għallu ħanibdel għall-aħjar. Imma isma' issa min iffissat marda ta' ġifieri. Jien għall-ħares nara karta mal-arte, storbju nagħmel. Ġifieri storbju. Neqred. Imma jien niftakar lila kont imur l-istudio tagħha qabel bdejna ngħixu flimkien, imbarazzaw imbarazzetta biex tgħix mija jibda l-imbarazz barra jew ma taranix. U nbidlet. Tara, irranġajt għall-aħjar, ma bad ċertu affarijiet żejda titneħħihom ukoll. Isma' kif inhi sejra l-ħajja miż-żewġ, inti rġajt iżżewwiġt. Ma semmejtlek xejn l-ewwel, imma rajna hemmhekk anke l-lebsa wkoll ta' Janice. Għat maħlom ta' Janice żewġ. Ekku ħanajdlek. Għax jiena kont ngħid. Dat-tieni kien tiegħek? It-tieni, s'issa. Tissa, sella. Tħossu Hollywood, u jħossu ta' Hollywood. Għajdilu ġast. Waqani dawn William illu. Bis-serjetà. Bis-serjetà. Imma William waqani dawn. Għax jiena. Jiena. William għallu ħatta li kaġat 600. Għax jiena minn għalija din il-number 1 kont irqat ma' 100.
it-tifel dak għadda 600 madonna d-dini sew. Ġifiri soqqani dawn. Imma insomma. Ħanajdlek, il-ħajja miżewġ għat maħlumta, narġa, da' sekk. Imma tant trajta tixtieqa, tant trajta looking forward ti taġġa tiżżewweġ. U rajta, għettera okej, mxejt mal-kurrent, imma mbagħad waslet vera. Kien ġurnata mill-isbaħ. Iwa, mbagħad. Allura, lex. Fil-fatt jinqatt maħlom tilbes ċurketti ieħor f'idejja. Qed tisbaħħa fuqha u fil-verità. Le, imma hija fset ħafna fuqha. Però l-ikbar ħaġa nibqa' niftakar fit-tieġ, fraħna, tħaqna, vera ħadna gost, li ħadd ma kien jaf, kulħadd jgħidilna prosit wara dal-lejl, issa tagħmlu, wara issa tagħmlu dal-lejl, naf li s-sibt wara nofsinhar, mhux se ngħid xejn ħażin. Taf fejn qattajnieh il-ħanimun l-isptar tilfet it-tarbija għamlet raxkament. Aħna mit-tieġ bajna sejjer l-isptar u medna l-ħadd. Dik kienet ħanimun nibqa' niftakru żgur. Ġifieri tlifna l-baby u mej qabel medna l-ħadd u bqajna sejjer l-isptar fil-ġurnata ta' tiġse. Il-ħanimun. U kulħadd jgħidha issa tagħmel il-lejla buż. Ħalli għali libset l-oranġ għax tilbes abjad kollu ma naħsibx li kienet verx minix ċert. Diċċajna, bis-serjetà għadli. Ekku, dik hija l-istorja ta' kull wieħed waħda minna u dan huwa sibtek. Ma tkun pożittiv. Kif trawna nitqu ma tkun pożittiv. Life must go on. Għalmin għadda di bis ħanajdlek u ma rridx ta' ġifieri naqaf l-ebda kuntest, imma hemm barhem ħafna nies li qed jgħidu qed inferħuhom bil-programm imma kif ngħidu dejjem aħna kulħadd tuman kulħadd għandu l-istorja tiegħu u dik hija roller coaster tal-ħajja. Ma importanti li nitqu, importanti li nikbu wkoll, imma l-iktar li nitqu għaliex iċċarat il-ħal. Imma min għadda minn dis-sitwazzjoni issa bħalek. Orajt, forsi tgħidlina diġà kelli tfal, imma min għadda minn dis-sitwazzjoni. Xorta t-tarbija. X'tgħidlu? Għamel kuraġġ, keep going on. Memx tagħmel mhux se ġib xejn lura, la bil-biku qas bid-depression. Hija jibsa l-mara aktar milli għar-raġel, ir-raġel jibsa għalih x'in jara l-mara tieħu bati. Għax l-ikbar uġieħ li tħoss Ryan kienet li meta tilfet it-tarbija li bdiet tagħti rasa mal-ħajt, sorry ta' xiex. Qalt li għax ġismi falla, jien fallejt għalik. U dik weġġatni wis, għax ma falliċ għalija. Tarbija kettana u n-natura ridet hekk. Forsi ridet għat-tajjeb. N-natura ħasbet fit-tajjeb. Min jaf? L-ebda mara ma tkun falliet u l-ebda ġisem ta' mara ma tfalli. Ekku, proset. Titħares il-qoddim u kuraċ il-kulħadd. Aħna ħankomplu u ħanġu ma'kom minna u nuftit sekondi oħra fejn u bat ħanalqu bibriju għaw mana.